Kelliema tal-Partit Nazzjonalista tikomplu jattakkaw lill-Gvern dwar il-prezz tal-fuel. Iżda l-Gvern qal li l-ebda negattività mill-Oppożizzjoni misetmer il-fatt li l-prezzijiet tal-petrol u d-diesel f'Malta waqgħu b'mod konsistenti mindu daħal fit-tmexxija Gvern li jemmen fl-importanza tar-roħs u l-istabilità fil-qasam tal-enerġija. Il-Gvern qal kif sal-aħħar leġislatura l-familji u n-negozji kienu jesperjenzaw ċaqliq regolari fil-prezz tal-fuel fl-aħħar ta' kull xahar. Fil-fatt, bejn Marzu tal-2008 u Marzu 2013 il-prezz tal-petrol żdied b'39 ċenteżmu kull litru, filwaqt li l-prezz tad-diesel żdied b'36 ċenteżmu kull litru. Dawn iż-żidiet kienu 9 darbiet aktar miż-żidiet fil-prezz internazzjonali taż-żejt. Mitluba tispjega dawn iż-żidiet esteġerati, il-kelliem għall-enerġija tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli qalet hekk. Illum hemm il-Partit Laburista fil-Gvern u illum għandna dawn il-fatti. Il-Gvern fakkar kif kontrast dan il-Gvern raħħas b'mod konsistenti l-prezzijiet tal-petrol u d-diesel u ħallihom stabbli għal diversi xhur. Mistoqsija dwar l-istabilità fil-prezz fi żmien Gvern Nazzjonalista, Portelli ma kienitx kapaċi twieġeb. Dr. Portelli, forsi bħala kellem għall-enerġija tista' tgħidilna kemm taħt Gvern Nazzjonalista il-prezzijiet tal-petrol u d-diesel damu stabbli? Jiena llum kont nippretendi illi inti bħala ġurnalista integra tiġi hawn u tistaqsi il-għala llum in-nies qegħdin iħallsu l-ogħla prezz fl-Unjoni Ewropea. Il-Gvern fakkar ukoll kif din l-amministrazzjoni raħset ukoll il-konti tad-dawl u l-ilma b'medja ta' 25% u din il-politika ta' roħs u stabilità fissret rata ta' inflazzjoni li f'din il-leġislatura kienet fl-iktar livelli baxxi fl-istorja riċenti ta' pajjiżna.